Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Qabela flimkien ma' deputat mexxejja l-affarijiet tal-Partit Laburista Alex Agius Saliba sebħu fil-Monti ta' Bormla. Din kienet okkażjoni intiża biex il-Partit Laburista ikompli jisma' mingħand in-nies biex bħala l-partit fil-Gvern jibqa' jwieġeb għall-aspirazzjonijiet tan-nies. Fil-fatt Mart il-Prim Ministru qasmet ħsibijietha għaliex żjarat bħal dawn huma importanti fit-tfassil tal-politika. Hija l-politika li nħobb jien, hija l-politika li tagħtini l-enerġija li fl-aħħar mill-aħħar aħna qegħdin hemmhekk għan-nies u nemmnu fil-politika man-nies għan-nies għaliex meta tiltaqa' man-nies inti tħoss il-pols tagħhom, tisma' l-idejat tagħhom, tisma' l-weġġat tagħhom u wkoll tieħu gost meta juruk l-apprezzament għall-ħidma kontinwa tal-Gvern. Nħares il quddiem biex ikollna aktar laqat man-nies fil-ġranet li ġejjin. Tal-istess fehma kien id-deputat mexxej Laburista li jenfasizza l-importanza li l-politiċi joħorġu mill-uffiċini tagħhom u jqattaw il-ħin mal-pubbliku bil-għan li jagħmlu politika dejjem aktar relevanti. Illum kienet okkażjoni oħra kif ikonna diversi okkażjonijiet oħrajn fejn ma jkollniex il-medja magħna, fejn ikunu qegħdin nitkellmu man-nies, nisimgħu in-nies, ma fl-aħħar mill-aħħar naraw ukoll l-apprezzament ta' ħafna Maltin u Għawċin li llum kienu hawnhekk ġewwa s-suq ta' Bormla għall-għajnuniet soċjali li qed jagħmel dan u jagħti dan il-Gvern u anke l-progress ekonomiku li pajjiżna qiegħed jara u allura dan jimlina wkoll b'aktar ottimizmu u aktar kuraġġ sabiex inkomplu nagħmlu aktar. Preżenti għal din iż-żjara kien hemm ukoll l-Ewroparlamentari Laburista Thomas Bajada. Fl-istess ħin dawk preżenti awguraw ukoll l-om Dr. Lidja Qabela Emanuela Zerafa l-insertat għal qed snina fl-istess jum u anke ċelebrat il-50 anniversarju tat-tix tagħha.